Nsemmilkom nilqakom għal program ġdid mis-sensiela iqa f'20 minuta u llum propju ħanitkellmu dwar suġġett ġdid għaliex fis-snin twal li nagħmel dol program żgur li qatt ma smajtuni nitkellem dwar l-intelligenza artifiċjali jew inkella kif ini magħrufa iktar fostna l-artificial intelligence magħrufa iktar ukoll bħalissa bħala l-AI. Artificial intelligence anki forsi dawk fostna li nafu xi ħaġa dwarha inħossuna li ma nafux wisq. Inħossu kważi kważi dak il-biża ta' xi ħaġa li ma nafux dwarha fejn tidħol l-intelligenza artifiċjali, però din hija xi ħaġa li bla dubju ta' xejn qiegħda fostna, se tkun fostna u se tiżdied fil-futur. Tant huwek li l-Gvern ħassil bżonn li iwaqqaf task force apposta dwar l-intelligenza artifiċjali u llum miegħi b'pjaċir għandi propju l-chairperson ta' dan it-task force Wayne Grixti. Insellimlek Wayne. Insellimlek. Grazzi tal-li ġejt hawn. Grazzi lilek tal-opportunità. Xi ħaġa li skantatni fuq l-artificial intelligence qatt ma kont rajt li f'affarijiet forsi li nisma' lemmulaw u xi artikli żgħar, però meta mod biex nagħmel riċerka żgħira għal dan il-programm, sibt li din ilha magħna 60 sena. U propju kienet xi ħaġa li l-iktar li skantatni 60 sena meta 60 sena ilu laqas kważi l-computers. Ma kienu dawk il-computers nafu bihom illum, l-internet żgur ma kienx jeżisti. X'inhi l-intelligenza artifiċjali mela? U kif tmur lura daqshekk? Tajjeb, dejjem inħobb nibda Simon meta ikolli din il-mistoqsija ta' x'inhi l-AI. Billi ngħid m'hix bil-kontra. U naqbad ma' tliet affarijiet li l-ewwel waħda li l-AI mhuwiex biss robots, jiġifieri robotics vera huwa disċiplina importanti fl-AI imma meta tgħid AI mhux equals robots. Ok, iġi dak il-makkinarju li ħajam lilna xogħolna biex ngħidu hekk. Mhuwiex biss, mhuwiex biss. It-tieni mhuwiex xi magni jew magni li ħajjieħdu over id-dinja u l-umani, ġu dik inħallu għal Hollywood u għal films biex naħdu pjaċir naraw il-films. U t-tielet ukoll ma naħsbux li għax qed insemmu ħafna l-AI dan ħajsolvilna l-problemi kollha tagħna. Ġifieri dak x'mhux, imma biex nagħtu ftit kuntest forsi għad-diskussjoni tal-lum ta' x'inhu AI nistgħu nimmaġinaw li dan huwa computer li għandu ħafna informazzjoni, qed jiġbed ħafna informazzjoni li nirreferu għaliha bħala data aħna, qed jitgħallem, qed jibni il-mudell ta' tagħlim tiegħu permezz ta' dit-data biex imbagħad ikun jista' jieħu deċiżjonijiet skont l-inputs li ħajkollu. Ġifieri jekk nimmaġinaw bħala computer intelligenti li kapaċi jieħu deċiżjonijiet waħdu b'mod awtonomu, naħseb ikonna kuntest tajjeb. Veru ilu jeżisti 60 sena, imma għalfej propju llum id-dinja kollha l-Ewropa, Malta aħna waqqafna task force ukoll biex bnejna u varajna strateġija għalfej propju llum. Illum it-teknoloġija tant kemm avvanzat, il-computing power, il-mod fejn tistorja d-data. Per eżempju 20 sena ilu computer, personal computer li kellna d-dar, l-ammont ta' data li seta' iżhom fuqu kienet inqas minn video li nieħdu llum bil-mobile, video wieħed, klip ta' minuta ġifieri bil-mobile, għandu iżjed data minn kemm kien jesa computer ta' 20 sena ilu, ġifieri daqshekk avvanzajna. U propju ħabba dak il-computing power u l-ammont ta' data li nistgħu nistorjaw, allura l-algorithms u s-software li qed jinbena llum għal-AI huwa iżjed kif taqbad tgħid. Nistgħu nieħdu iżjed riżultati. U smart. Għax issa qed nużaw ħafna intelligence smart. Fil-fatt dawn l-intelligence smart dawn kienu affarijiet li għalkemm konna nafu bil-kapaċità tal-computer, però nies li huma tampari dejjem imxew bil-premessa li l-computer huwa garbage in, garbage out. Hawnhekk issa qed nattribwixxu saħansitra affarijiet li jiġu attribwiti mal-umani fejn tidħol li tkun smart, fejn jidħol id-deċiżjonijiet, teħid tad-deċiżjonijiet li għadek kif semmejt inti. Xorta data applika għadik, ġifieri jekk id-data li ħanfidjawlu jew li ħajkun qed jiġbetru xi sensors jew kameras eżempju, mhijiex data sana jew hemm ċertu bias, mela r-riżultat ħajkun ukoll bias jew ir-riżultat mhux ħajkun tajjeb ukoll. Ġifieri xorta dak il-prinċipju. L-element tal-garbage it-garbage out. Dak il-prinċipju xorta jibqa' japplika. Tafx ma rrispondejtlix forsi għax għandi kurzita 60 sen ilu.
كيف ستاو 60 سنه يلو يحسبوا دان الكونشيت متى لاس انترنت ما كنا نعرفو شنو يو الانترنت ما يدخلش فيه هنا بريزا اوبفيامنت داون التكنولوجي لوهراين كل تاع المادوار هاينو باش انت تبني البرودوت يو السوفت وير اللي تشتي بيرو داك الزمان الخسيب الشينسا و داك انجي جاي ازيست 60 سنه لو ام كود باجي فيري وهم algorithms اللي كانوا جوجا يزيستو 60 سنة ملاقة تسمي حفنا الكلمة algorithms وينا تشيرتا اللي حفنا من اللي قد نسيق و algorithms تستا تسبيقانا نفلي challenging مش تلك سبيقانا algorithms شنو ما فيفتت كليم هنا جمو رفتت لورا ملا كمبيوتر هو معمول من الهاردوير و السوفتوير الهاردوير هو داك اللي نراو اللي نمسو سوا و السوفتوير الابليكيشنز اللي تيرانيو فوق per esempio website مت انتي اتشا سايت website داك هو السوفتوير li dik il-websajt tirranja fuq il-hardware. U dak huwa il-computer li nirreferu għalih. Bħala software aħna fil-xismu nirreferu għalih jew code jew algorithms, fhimt jiġifieri ovvjament algorithm tista' teżisti mhux biss fis-software, għalhekk qed ngħidlek 60 sen ilu meta ġew formulati dawn l-algorithms, is-software kien għadu dak iż-żmien x'ismu. Li jagħmel u mbagħad jimplementa dik l-algoritm. Ok, mela, l-intelligence artificiali, artificial intelligence, forsi ma tantx nafu dwara, pero dbeżana wkoll. Dbeżana għal-fatt li ma tantx nafu x'inhi, u dbeżana għal-fatt li isom bella wilna, jew anki forsi minn films li rajna, li din tista' tieħu post. Ċertu, pereżempju, l-algorithms fil-mediċina, skużawni, l-artificial intelligence fil-mediċina. L-artificial intelligence fuq it-triq. Dawn huma forsi affarijiet li beżżawna x'ma nafux dwarhom nixtieq tidħol kif x'nistennew fis-snin li ġejjin fejn tidħol din l-AI f'dawn is-setturi. Infatti bħala strateġija u bħala viżjoni tal-gvern hija fuq 10 snin. Imma l-istrateġija titkellem ħafna fuq dawn it-tlet snin li ġejjin. U proprju li nixtiequ nagħmlu huwa li nżidu l-fiduċja fit-teknoloġija u l-għarfien billi nimplementaw proġetti pilota tipu pereżempju fil-mediċina. Fit-traffiku, fil-customer care. Jekk naqbdu traffiku, eżempju, illum it-traffic lights tal-lum għalkemm huma automatic imma mhumiex autonomi. X'inhi d-differenza? Ġifieri automatic għax m'hemmx bżonn l-intervent ta' persuna umana manwalment qed tħaddimhom. Imma huma bbażati fuq loġika bħal ħin, eżempju, jew u ma jagħtux każ li mġurnata hi jekk it-traffik dak il-ħin ġdid għax pereżempju ħabba xita hawnhekk. Okay. Il-proġett pilota illi ħankunu għat naħdmu fuq huwa li jkollok l-AI integrat fis-sistema ta' traffiku biex tikkontrolla traffiku. Li tieħu ħsieb li jekk pereżempju nserta hemm accident dak il-ħin, allura it-traffik hemm bżonn nimexxi fuq naħa u mhux fuq oħra, allura traffic lights jaħdmu b'tal mod li inti tnaqqas il-ħin ta' stennija jimxi jiżjed it-traffiku u awtomatikament ukoll innaqsu l-emissjonijiet, jiġifieri nkunu qed nilħqu targets oħrajn li mhumiex daqshekk diretti. Li huma side effects ishom. Ekku, ekku. Proċedax bil-mod li kif spjegajt tal-inqas jiena fimta ħafna. Mela sal-lum it-traffic lights tagħna kienu jaħdmu computer iż ovvja però b'sistema ta' timer. Li ma kienux jaraw fit-triq hemm xi eċċess ta' traffiku. Forsi mu għaddej ħadd mela lura m'għandix nagħmel ir-red light għax m'hemm ħadd fit-triq. Jew ħadd ma ħajaqsam. Għax ma kienx bniedem li qed jirregolhom, li qed jara. Ġieli naraw bniedem, għax ġieli naraw pulizija jkun qed iħaddimhom hu manwalment. ċertu ħinijiet. Imma dak għandek il-bniedem, inti qed tgħidli li bl-AI dawn se jiġu iktar smart, issa nistgħu nużawha l-kelma, li jirrealizzaw huma jekk hemmx il-bżonn li twaqqaf jew kemm karozzi għandhom jgħaddu jekk kienx hemm inċident u allura. Okej, jiġifieri dina kienet eżempju tajjeb ħafna tal-lights. Eżempju ieħor, pereżempju l-pharmacy of your choice. Ok, minn qatt ma sema biha. Ekku. Ġifieri ilha jekk mhux se jiżballa xahar snin mal-150,000 pazjent li jinkludu wkoll trattamenti u allura hemm miniera ta' informazzjoni ta' data li tista' tintuża biex tgħin il-min qed jagħmel riċetti, eżempju ta' mediċina. Kif ukoll il-pazjent jirċievi trattament aħjar. Ir-riżultat x'ikun? Li jkollna servizz ta' kura primarja aħjar għall-pajjiż. Ġifieri bdiet tintuża fil- Huwa wieħed mill-proġetti pilota kontemplati għal dawn it-tlet snin li ġejjin. Okej, u fuq it-triq aħna nimmaġinaw ukoll jgħidulna lil qudiem il-karozzi
ġejjin jaħdmu bl-AI, self-driving cars. Diġa jeżistu kollha. Ok, iva, diġa jeżistu, għidinna xi ħaġa fuqhom u meta naħsbu, I mean, nies li huma tampari ħajkunu għadhom hawn, meta jidħlu taħseb, f'kemm qed narawhom il-bogħod dawn it-tip ta' karozzi lokalment. Dik hija realtà lokalment ma tantx nista' ngħidlek għax tiddependi ħafna anke mill-infrastruttura wkoll. Ta' kemm inti lest min-naħa ta' infrastruttura li jkollok daw il-self-driving. Pero jina smajt li daw ħajbidlu l-kultura kompletament ta' kif inti tħares lej il-karozza. Aħna għaw Malta nħarsu lej il-karozza. Bħala possessjoni tagħna biex ngħidu hekk, inħossuna possessivi lejn il-karozza. Our extended self. Ekku, our extended self, hija waħda mill-familja, parti mill-familja. Xorta tista' tkun, imma jiġifieri. Imma self-driving cars, għidilna ftit x'inhu l-kunċett warahom. Ġifieri daw għandek l-istess sistema ta' AI, ħafna sensors illi l-karozza tista' issuq weħedha u tieħu ġertu deċiżjonijiet weħedha. Ovvjament sal-lum is-self-driving cars li jeżistu xorta jirrikjedu li jkun hemm persuna wara l-steering, ħalli jekk hemm bżonn jintervjeni jinqala xi ħaġa jkun jista' issuq il-driver, però iżjed mill-teknoloġija f'dal-każ, iżjed fejn tidħol pereżempju liability. Jekk nagħmlu mod karozza laqtet xi ħadd u korritu u kien hemm xi inċident, min huwa liable f'dak il-każ? Is-sit tal-karozza min għamilha l-karozza? Dawk huma iżjed. Però kellna għamilek mistoqsija, il-margin of error ta' bejn li jisuqha bniedem il-karozza u bl-inċidenti kollha li għandna llum u jekk tkun self-drive. Probably, peress li karozza qatt ma tista' tgħi, eżempju. Jekk kollhom mobile f'idejhom jew qed jibgħatu l-messaġġ għal. Ħajkun inqas. Ħajkun inqas. Imma peress li qatt m'hemmx il-fiduċja u l-għarfien fit-teknoloġija, jekk karozza li qed issuq b'mod awtonomu toqtol xi ħadd, ħanoħduha ħafna żjebbi kbira milli jkun persuna umana li jagħmilha. Għax naħsbu allura li kull karozza li ssuq b'mod awtonomu ħadd tibda toqtol in-nies. Ġifieri għalhekk iridu nibnu bil-mod bi proġetti li huma nżommu żjed saqajna mal-art milli ngħidu isma' ħajkonna self-driving cars jew ħajkonna sewwa biex dak li jkun jifhem iżjed x'inhi t-teknoloġija u kif qed ngħidu hemm daw issa. Apparti l-istrateġija li għandek f'idek Simon, nedejna wkoll qafas etiku. U l-qafas etiku għamilniha apposta għax fejn jidħol dat tip ta' software ta' prodotti, fejn qed jieħu daw kif qed ngħidu deċiżjonijiet waħdu, allura min qed jiżviluppa il-prodott irid ikollu linji gwida ma' xi ximxi f'dan il-qasam. Ibbażati fuq ċertu prinċipju u ċertu valuri wkoll. Biex min qed qed nassumi li intom issegwu forsi dak li qed jiġri wkoll fuq bażi internazzjonali. Infatti l-qafas etiku tagħna huwa bbażat fuq xogħol li għamlet il-Kummissjoni Ewropea kif ukoll l-OECD li huma żewġ awtoritajiet li internazzjonalment għandhom ċertu saħħa. U apparti minn hekk l-awtorità ġdida li twaffqet is-sena l-oħra għall-Digital Innovation li jiena wkoll nagħmel parti minnha llum il-ġurnata. Għandna programm ta' ċertifikazzjoni biex dawn il-prodotti nkunu nistgħu nagħmluhom dik il-label u ngħidu isma dal-prodott li huwa bbażat fuq AI huwa in-line mal-qafas etiku, huwa secure u l-dak li qed jgħidlek li ħajjagħmel vera ħajjagħmlu. Biex inti tagħti iżjed serħan tal-moħħ il-min qed jużah. Importanti ħafna din l-iktar fil-bidu sakemm il-bniedem jaċċetta u tidħol fil-kultura tiegħu li daħlet l-AI fil-ħajja tiegħu ta' kuljum. Infatti tlaqna s-sena l-oħra bil-blockchain, issa spendajna dis-sena l-AI. Ġifieri kull teknoloġija li qed naraw li hemm bżonn qed nippruvaw nitlula b'dak il-mod. Ekku, naf li l-AI tidħol ukoll fejn jidħlu l-operazzjonijiet di, se tkun saħan sidra fil-kirurġija. U ġiġa se tikkonvinċi u sserraħ moħħ lil-min qed jarana li dana se jispiċċa l-kirurgu kif nafu aħna. Ma naħsibx. Le. Ma naħsibx u jekk xi darba ħanaslu għal hemmhekk għadna ftit il-bogħod, jiġifieri nistgħu nużaw l-AI llum biex jassisti l-kirurgu jew l-ispeċjalist jew l-tabib, imma li jibdlu b'mod li. Nistgħu serħu rasna.
Għalkemm il-kelma m'għandix tkun nistgħu nserħu rasna għax forsi l-quddiem kif qed tgħid inti bħal fil-każ tal-karozzi. Iva, ġifieri da. Però jrid jgħaddi perjodu ta' żmien. Irid ikun hemm ċertu kif taqbad tgħid għarfien iżjed dak li jkun qed jafda iżjed li xi ħadd li mhux uman imija magna qed ittieħ il-prescription għat-trattament tiegħu. Liema pajjiż huwa l-iktar avvanzat fejn titħolli AI? Naħseb iż-żewġ superpowers fl-AI huma ċ-Ċajna u l-Amerika. Però l-Ewropa qed tipprova tikkompeti magħhom, infatti jiġifieri fuq livell Ewropej ħajġu investiti biljuni fi snin li ġejjin propju biex iżjed kumpaniji jiġu fl-Ewropa biex jiżviluppaw il-prodotti tagħhom fl-Ewropa. Issa bid-differenza pereżempju miċ-Ċajna, fl-Ewropa aħna għandna l-liġi rigward il-privatezza tad-dejta personali, jiġifieri hemm iżjed limiti u regolamenti x'nistgħu nagħmlu bid-dejta tan-nies personali milli ċ-Ċajna eżempju li huma free for all. Però hemmhekk hemm diskussjonijiet għaddejjin u avvanzati sew biex kemm jista' jkun iva l-Ewropa tkun qed tikkompeti kemm mal-Amerika kif ukoll maċ-Ċajna. Tkellimt ma' persuna li ġejja minn barra, minn naħa ta' fuq tal-Ewropa fil-fatt, u metet lek li l-karozza aħna hija possession biex ngħidu hekk tagħna u estensjoni tal-fiżiku tagħna. Dana semmili fejn il-karozzi self-drive iridu jiġu wkoll fejn ma jkunu ta' ħadd partikolari, jiġri inti ma tixtrix karozza, litteralment inti tagħmel użu minn da li fuq dik li kont qed ngħidlek kif tista' tikkonvinċi kemm irid jgħaddi żmien taħseb x'inhi target date, target year forsi meta il-popli jkunu ippreparati għalija. Jien naħseb fi żmien 10 snin oħra naħseb. Taħseb li hija hekk? Fil-każ ta' Imma ħna għadna sejrin bħal pereżempju diġà huwa pass kbir għalina li nixtru electric car u mhux karozza. Għax imbagħad jiddependi skont kemm trittom fuq ukoll għalija, ġifieri qesha l-driving car illum mhijiex ċip, ġifieri mhux kulħadd jaffordja. Però dawn is-self-drive cars li ma jkunu ta' ħadd partikolari fejn inti titla' dan din il-persuna li hija ġifieri intiża ħafna f'da qalli li jkollok app fuq il-mobile, tirregola mill-app fejn titmur, tirkep u m'għandekx taqsam ma' xejn magħha din il-karozza as such. Illum ħafna mill-pajjiżi kbar fl-Ewropa, Malta fuq skala ftit iżgħar. Għandna l-iskuters u għandna r-roti hekk. U li forsi ftitilu konna ngħidu skuter tiġri fit-toroq tagħna. Jiġifieri f'Settembru kont qiegħed Berlin eżempju hemmhekk jużawh b'mod sewwa x'għandhom l-infrastruttura preparata apposta wkoll għal cycling lanes biex niftehmu u l-istess tmur inti tniżżel app tmur tiskenja QR code, il-barcode fuq l-iskuter u titlaq fejn trid u tħallih fejn tasal tħallih. Diġu qed naraw b'ċertu karozzi hawnhekk hux veru. Fejn nagħmlu użu minnhom biex ma nsemmux il-ħuma. Issa dak flok is-suqhom inti ovvjament ħajsuqu kuma. Ekku, jkunu ħajsuqu kuma. Nistgħu nifmu fil-fatt dal-eżempju wieħed jista' jifmu aħjar. Wejn grixti, grazzi ħafna talli ġejta u tirrispondi għal dawn id-domandi tiegħi minn jaf kemm hemm min jixtieq saqsik ħafna u ħafna iktar affarijiet, però naf li l-quddiem se tkunu iktar esposti. Ħajkollna kampanja sħiħa ġifieri. Dawk kienu 20 minuta mill-ħafna ħin li ħanamlu. Nipprovaw nispjegaw. Ekku. Fissa maġenda bookshop, Chasing the Moon għazilt lek pala ktib, rajtu li wana rilevanti. Għalix minna għek wejn aħna għaddejn bil-kampanja kontinua favur il-qari. Għaxan kida kit teknoloġija kompetitlu ħafna. Ma xorta ktib jibqa. Ġveru. Xorta xoħġa sabiħa li jiet fidek ekku tistax jismu. Ekku, grazzi ħafna, Wayne Grixti, grazzi lilkom tal-li segwejtu dan il-programm, nfakkarkom li minn barra ripetizzjonijiet varji f'ħinijiet differenti ta' dan il-programm għandkom aċċess għalih on demand fuq il-website ta' One. Il-kumplament ta' serata tajba. Iqa 20 minuta jirringrazzja lil Highlight Zone, Agenda Bookshop, Unique Taste u Chemimart bi prodotti Yves Saint Laurent.